Abbandun totali, inna ma naraw ħaddiem żmien u għomor. Dawn kienu wħud mill-kummenti li rċeviet il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Net News dwar triq ir-rebbija fil-Mosta fi residenta partikolari qalet magħna li kull ma jmur it-trabijiet qed jiżdiedu. Hija qalet li evidenti li ħafna mit-toroq issa isiru bla pjan jinqalaw u x-xogħol jaqaf ħesren bir-residenti ikollhom ibatu l-konsegwenzi ta' dan kollu. Fuq il-post Net News seta' jinnota terapin bi skip kbira fejn fiha tefgħu anki terapin miġbur fuq xulxin. Bosta saħqu li rispett lejn iċ-ċittadin osfor kompletament bin-nies anki jbatu biex jaqsmu din it-triq u dawk tal-madwar. Oħrajn qalu li ċemplu l-Kunsill Lokali fil-waqt li kien hemm inkellem il-Kunsilliera tal-Lokal b'dawn jgħidu li konsultazzjoni magħhom ma saret u mi ssir kważi xejn. Mara oħra qalet ma' Net News li ċemplet l-Infrastructure Malta u minn hemmhekk ma sabet l-ebda ħajt ta' ken għax ix-xogħol xorta waħda baqa' ma tkomplix. Raġel ieħor qal magħna li ilhom ġimgħat sħaħ f'kundizzjonijiet fejn tistħi iddaħħal in-nies f'darek fejn fuqtiet se anke tkun hemm irwejja ħerġin kemm il-post fejn qed jitfgħu it-terapien u anke fit-triq b'oħrajn qalu li ġieliet ikun hemm ħruġ ta' dranaġġ. Is-Sibt kellmuna wkoll qatt ta' ġirbin fejn esprimew ukoll id-dieqa tagħhom dwar triq il-palazz tal-Gvernatur fil-Birgu. Persuna li tkellem magħna qal li wasal il-praċett tat-tifel u lanqas għandhom passaġġ minn fejn joħorġu. L-istess residenti ilmentaw magħna li ilhom ma jaraw ħaddiem żmien u meta jaraw jiġi biss flodwa ta' filgħodu u ftit li xejn idum. Ir-residenti li tkellmu magħna qalu li dan kollu kien irrapportat kemm il-darba ma dan ukollu in-nuqqas baqa' jinsisti. Fil-fatt huma saħqu li qed iħossuhom minsija mingħajr l-ebda azzjoni konkreta mill-awtoritajiet b'dan id-dewmien u tkaxkir tas-saqajn kollu qed jitqies bħala wieħed redikolu.